Tnieda il-prospett tat-tagħlim tul il-ħajja s-sena 2025 sa 2026 b'aktar minn 400 kors f'100 suġġett taż-żgħażagħ minn 15-il sena l fuq. Il-prospett il-ġdid joffri firxa ta' korsijiet ġodda fix-xjenzi, teknoloġija diġitali u l-intraprenditorija. L-arti kreattiva issa tinkludi rakmu tad-deb, l-arkett u l-interzjar. Iż-żidiet fl-istudji umanistiċi jinkludu ħiliet għall-ġenituri u s-soċjoloġija, l-għażliet lingwistiċi twessaw bi klassijiet ta' konverzazzjoni fil-Franċiż, il-Ġermaniż u t-Taljan. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li l-prospett iħares li jtejjeb l-opportunitajiet edukattivi u li jiddiversifika l-metodi u l-opportunitajiet għat-tagħlim u l-kwalità. Qal li biex l-istudenti jibbenefikaw mill-livell ta' tagħlim xieraq iddaħħlu proċeduri ta' verifika għal korsijiet tal-lingwi, il-matematika u l-accounting. Imma anke enfasi fuq dik li hija l-kwalità permezz ta' anka taħriġ illi jingħata u anke evalwazzjoni li ssir saħansitra qabel wieħed japplika għal korsa biex wieħed ikun jaf il-livell tiegħu u jkun jaf it-triq illi ħajkun qiegħed jażel. Id-direttur tat-tagħlim tul il-ħajja u l-impjegabilità Grazio Grixti qal li kienu aktar minn 10,000 li temmew il-kors fl-2024 u l-2025. Żied li l-aspett ewlieni tal-prospett u l-flessibilità. Il-personal mobile shift għamilna korsijiet apposta lihom li ikunu online, parti mill-lezzjonijiet jista' jarawhom diretti fuq il-computer, jew fuq tablet jew fuq mobile, u l-komplement jarawhom b'mod rekordjat fl-aħħar lezzjoni jagħmlu x-xogħol li l-edukatur l-għallem jagħtihom biex juru li jkomplew. Plastik għandna l-assessjar kontinu matul is-sena biex juru li laħqu ċertu livell ta' tagħlim u fl-aħħar jieħdu ċertifikat. Il-persuni ta' 60 sena l fuq u dawk li jirċievu l-benefiċċji soċjali jew dawk b'karta ta' diżabilità ma jħallsux. L-applikazzjonijiet jiftħu fl-ewwel ta' Lulju u jalqu fit-8 ta' Awwissu u jistgħu jsiru online jew personalment fiċ-ċentri tas-servizz.gov jew fil-kunsilli lokali.